Glorja lil Mulejn, il-qawkom eżiz aħwa Maltin u għawċin, madwar Malta, Għawdex, Svizzera, Kanada, Australia, lejla ġewa River of Malta. Lejla għanna mistiden speċjali li għall-ewwel darba ħajkun qed wassal il-kelma u l-messaġġ tal-Mulejn. Nixtieq ngħid xi ħaġa qabel ma jiġi. Qed nirreferi għal Derek Spiteri. Derek ilumana għall-ewwel ilumana madwar kemm? 10 snin ġesuħanin. 10 snin. L-ewwel darba li Derek ġie fostna ġie minn grupp fej kien ukoll jattendi grupp ieħor reliġjuż u l-ewwel darba li ġie inħeles minn spirti minn xitan. Daw l-10 snin għadda minn bosta żmien ta' momenti ta' fejqan, ħelsin, restawrazzjoni, minħabba il-weġat li għadda fil-ħajja tiegħu minn duċ kejken u però nixtieq ngħid li xi ħaġa li nammira fih u nara xi ħaġa rari hija għalkemm għadda minn ħafna testijiet u anke għadda minn ħafna tumbati, però nirringrazzja l-Alla li qatt ma qata qalbu u jerġa' jqum. Xi kultant aħna naraw brother jew sister tgħid illa l dak reġa' waqa', illa l dak jew dik reġgħet fattrita. Aħwa, meta jqum ifraħ. Għax iskrittura tgħidlek anke l-bniedem ġust juqu jaqa' 7 darbiet u jerġa' jqum kuljum dak. Allura il-fatt li bniedem ikun waqa' u jerġa' jqum dik għandek tammira fih ħafna iktar meta għandek ħafna li jaqgħu qatt ma jqumu. Dik turi xi ħaġa fih speċjali. Derek għadna kemm għamilna il-festa ta' ċelebrazzjoni ta' au revoir tal-mami tiegħu, Rose Spiteri, li wkoll hija parti mill-familja ta' River of Love fil-ġenna. Intom River of Love fuq l-art. Bħal bieraħ kienet bħal bieraħ ġemma? Għamok. Il-ħamis għetlak u l-Friday miedet? Mela il-ħamis li għadda, fil-spiritu tijaj, għax rajt ħafna l-mulej kif Derek il-mulej ħadem fih u għadu għet jaħdem fih, rajt il-tenacity fih, il-commitment fih, li il-mulej għalli ejdlu biex jitkellemu l-Knisja l-erba li ġej. U fl-ispirtu tiegħi, onestament, il-mulej aħwa bis-serja ta' ngħidilkom, u għalli dal-kliem, u l-mami tiegħu tkun qed taraħ jipritka mis-sema. Dakinhar jiena ma' Derek u oħrajn konna għadna qed nitolbu għar-Rose biex tfiq. Issa, Rose baqgħet ħajja għax nemmen li Derek bina u oħrajn li talbu għaliha baqgħet ħajja u ġebdet sawnek għax kien hemm it-talb. U telqet mhux bil-mart, telqet meta ilha iċ-ċens. Ħaġa interessanti fil-isptar wiċċa letteralment kien mimli dawl. U tidher sabiħa, mem lebda xida ta' mewt fuq wiċċa. Bis-serja ta' ngħidilkom. U llum dak il-kelma li għetlu biex jipritka u fl-ispirtu tiegħi smajt il-mulej jgħidli u għommu kienet taraħ mis-sema, tinsix li dakin ħin għada kienet għada ħajja. L-għada b'sorpriża ħadd l-news li telqet. U biex intom taraw kemm Kristu huwa ħaj. Nixtieqkom li tilqgħu il-ħukom ibn din id-dar, ibni fi Kristu, Derek Spiteri. Tuni il-mikrofon liħor. Mela, l-ewwel ħaġa nixtieq ngħid nibdew b'talba l-aħwa. Iva Missir Qaddis, jekk irid infaħrek u nirringrazzjak ta' dal-unur li tajtni Mulej Qaddis biex tużani biex uwassal il-kelma tiegħek Missier.
Irrid infaħrek u nirringrazzjak tal-pastors li poġġejtni tagħhom, Pastor Gordon u Mariella mis-Ser Qaddis, u nirringrazzjak ta' kull wieħed u wieħed waħda minn ħuti mulej, u nirringrazzjak tal-ġodda li ġew mis-Ser Qaddis. Grazzi Ġesu. Mela, l-ewwel ħanibda bit-testimonjanza tiegħi mulej ejni ma nimmollax. Ewwel ħaġa. Mela, ħanibdew bit-testimonjanza tiegħi. Mela ta' 4 snin jien ġejt abbużat sessualment. Minn persuna tal-familja. Aktar il-qoddim ġejt abbużat minn 3 persuni partikolari, konna muvjajna minn dara l-oħra u ġejt abbużat minn 3 persuni partikolari. Lillum il-mulejtan il-grazzja naħfrilhom u nitlob għalihom u nixtieq li xi darba jkolli ċans u waslhom il-Vanġelu ta' Kristu. Darba minnhom fil-festa tal-Balzan, tuni xebba bħabel jaqbad u kelli mmur wieħed wara l-ieħor. Kelli 8-9 snin f'dak l-ilma. Aktar ma kbirt, għażilt ma naqlax ix-xeba u mmur magħhom. Il-loġika, fimt? Tgħiduli għalfejn kont mur fl-istess postijiet. Jien kelli rota, kont nħu pjaċir immur ħafna bit-trek tar-rota, noqgħod niġri hekk, kont nħu pjaċir niġri fl-liqi ħafna. Allura l-unika post li fejn kelli mmur fejn jien bħala tifel rrid niżvoga kien hemm ix-xi ħaġa l-oħra li kienet qiegħda fimt tweġġani. Imma xorta qbajt immur. Anyway, kbirt ta' 13 sena qabadt il-kollha tal-Formajka. Għamilt sena sħiħa. Għaw persuna li ħadet ħsiba ħafna, grazzi mulej tagħha, mulej Berika mis-Ser Qaddis dik il-persuna. Tafni żgħir, ġifi taf minn kollox minn xi għaddejt bid-drogi. Ta' 13 bdejt il-kollha tal-Formajka, batt l-smoke ta' 14-15 jekk mhux sejjer żball. Kien hemm sena break ma ħadd xejn, u mbagħad batt il-parties, ecstasies u smoke f'daqqa. U ovvjament ħajti kienet ħajja ta' gej, għax bdejt nażel ma naqlax ix-xeba u mmur magħhom u ġi xi ħaġa li mmur mill-ewwel jiġifieri. Darba minnhom l-riżoluzzjoni tal-ewwel tas-sena kienet not l-irġiel kemm immur irġiel. F'Jannar stess kont lift il-count. F'Jannar stess qegħdin nitkellmu. Kelli problema sesswali gravi ikbar mid-droga. Jiena l-unika persuna ġo detox li t-tobba jafu li kont noqgħod sikka droga imma nażel li mur sesswalment. Issa li toqgħod sikka l-eroina min għadda minna jaf xi ġifieri l-uġġieħ li tgħaddi minnu. Imma jien kont nażel li noqgħod sikk u mmur sesswalment ma' persuna l-ewwel. Ara x'ħakk ma kelli sesswalment. Grazzi mulej. Għadda żmien, ġifieri qabatt wara l-ecstasies, qabatt il-coke u l-smack. Kelli farmhouse 5 bedroom biħħejta, infaqta kollha coke. Profit kien hemm xi 330 euros, 1000 qegħdin nitkellmu. X'inspiċċaw li l-flus. Bdejt nimmanipola lill-ommi ħadtilha xi 80,000 Maltin. X'inspiċċaw dawk ukoll ma kellix għażla oħra, serq, każi l-qorti. Spiċċajt nilbes ta' mara noqħob, meta ġejt hawnhekk kelli waist 28, tarawniex issa. Kont nilbes ta' mara ġifieri, kont niżel. In-nisa ma kinux jaħdmu bija, tant kien hemm spiritu ta' sesswalità fuqi li n-nisa ma kinux jaħdmu bija. Mhux qed niftaħar f'bidan tagħna fir-realtà xi ħaġa li għandi nistħi minnha llum il-ġurnata, imma nirringrazzja l-mulej minn fejn kont, fejn ġejt u fejn ħajoħodni. Grazzi missirħu l-glorja u nur mulej Qaddis dejjem. Nirringrazzja l-Alla kif kienet jgħid il-pastor. Jien kont immur ġo komunità partikolari u niftakar darba minnhom qalli billi jkollok partner ma jimpurtax. Mhux se nsemmiha għax mhux jagħtaw preżenti imma min ikun qed jara jaf minnu.
Għalli billi kollok partner ma jimpurtax, laqwa ma toqx iġġimma dak u mal-ieħor. Immur id-dar. Nibda nqelleb l-iskritturi u għajnejja nieqaf inqelleb u mlejt kważi nofs full skep żgur. U bdejt nikteb il-vrus. Beda l-Ispirtu Santu beda jallimni hu letteralment. Fl-Ispirtu tiegħi xinqalli dak il-kliem ħassejt hawnhekk li ma qallix tajjeb, għalkemm dak kien li jien rrid nisma' għax jiena fir-realtà jiena waħdi nixtieq pa single nixtieq pa ġifieri, taf Ġesu. Ġieli mort ma' nisa x'kont annemal. Imma mhux għax in-nisa jogħġbuni, għax hekk tpoġġili l-isbaħ mit mara tad-dinja u r-raġel għajnejja l-ewwel ħajmorru fuq ir-raġel. U kulħadd għandu challenge differenti, jien nixtieq neqpa' b'da challenge, nixtieq waħda u naħdem għal Alla, s-saltna ta' Alla. Grazzi vera, grazzi Ġesu, fej ġibtni, vera fej wasalni. Anyway, imlejt nofs full skep, skritturi l-Ispirtu Santu bdejt mit-Testament l-Antik, inqelleb, u jnieqaf, għajnejja jifqu fuq eżatt u nikteb skrittura kontra l-omosessualità. U kont samur intijielu, u xi ħadd qalli le tmurx intijielu di, jafx qallek u jafx hemm miktub ta' tinkwieta, jaf li dileb. Anyway, għadda żmien bdejt niġi hawnhekk inħlist minn balla spiriti, xi ħaġa partikolari li niftakar. Ma kienx community service, kull ma kienu 15-il persuna, 17-il persuna jitolbu, kienet matul il-ġimgħa. U jiena u dieħel konna n-naħa l-oħra, jiena u dieħel ħassejt jien miex hekk, ma kienx hemm xejn miftuħ, imma ħarriħ ġej kontrija hekk jiena u dieħel bejt inħoss preżenza qawwija. Inti mita minn sejt ngħidilkom. Ta' xi 9 snin ġejt offrut lix-xitan kontri qed jiena u kont flokkult ukoll. Awtomatikalment naħseb kelli 13-il sena, u missieri kienu ħajseparaw. 13, 14 minix ċert eżatt, ma niftakarx eżatt. U niftakar, mort il-wit tal-Mosta, ta' Santa Katarina, mhux tal-Esperanza. U hemm biċċolja ħafna. U kont nismagħhom jitkellmu, jiena bejni u bejn ħija 8 snin differenza. U kont nismagħhom jgħidu li jekk tħallat ix-xorb tisker, allura ta' tifel li kont mhux xejt li ta' birra differenti. Dik kieku xajthom l-istess xorta kont sa nisker, għax bl-ewwel wieħed kont ġiġa ċempilt. Anyway, imma warajja nisma' vuċi. Tajdu li xax kont fis-sakra, ma warajja nisma' vuċi, aċċettani ġo fik u natik kull ma trid. U minn hawn titla' vuċi oħra. Jien mhux lilek irrid imma l-Alla. U jiena qed nipprova nifhem x'inhu jiġri. Letteralment mhix nifhem x'inhu jiġri. Il-vuċi li ħarġet minn hawn darba tkellmet, imma l-vuċi l-oħra persistenti ħafna. X'kellem it-tieni darba, tkellem it-tielet darba, qedlu hija jiena l-daqshekk idħol. Għal ftit sekondi, imma ma nistax nispjega, kienu ftit sekondi imma l-ħin kien twil. Stajt nisma' n-nemel jimxi, dak li ma tismax b'udnejk normali stajt nisimgħu għal ftit sekondi. U veru ta' ma jikdibx, fej jrid ma jikdibx. Jagħtik nofs verità, toqgħodx tinkwitaw. Jiena persi għaddejt minn dak kollu trabbejt. Grazzi mulej għal-om li tajtni missir kemm ħadet ħsiebi u grazzi li qed tarani llum kont dejjem nimmaġinaħħa l-ewwel darba l ħaniprit ħadd hemmhekk bil-qiegħda, imma llum meta bil-qiegħda ħadejk mulej Ġesu. Grazzi. U jien kont maqful ħafna waħdi. Ek ma kontx iktar ma kbirt kienet toħodni eżempju jitoqgħod taqra ktieb, mmorru l-ġnejna pereżempju toqgħod taqra ktieb u jien noqgħod niġi fil-kampanja nitla' l fuq hekk qalb fejn dak it-torri fuq in-naħa tal-lemin tal-ġnejna meta taħres il-baħar. F'Vaska kont noqgħod naqbad iż-żilinċijiet. U xi nerġa' ninżel kien imqalleb il-baħar ħafna, xi nerġa' ninżel fuq il-bajja. Nara basket kbir hekk. U la kien hemm passi ma kien hemm xejn, ġas kien hemm basket.
U mort fejn ommi għattila maġġit xi karozza u hekk qalt li ma niżel ħadd, qalt li għal xi qed tistaqsini. Għattila xem basket, kont fatina fuq ir-ramel qabel. Għattila hemm basket, ma kienx hemm l-ewwel imma hemm basket. Ta' xi 5 xhur wara li ġara dak il-każ li qal li ċittan ġo fik u nagħtik kull ma trid. Ftakru kont għandni żgħir 13, 14, mhux ikbar. Kien fih. Mela, l-ewwel stennejna, qalt li qed mhux tieħdu ommi. Stennejna u ma ġie ħadd. Kienet hekk kif ix-xitwa l-baħar imqalleb, ir-rieqek u l-lena tiegħi nkun iġġi fil-kampanja. Anyway, mort ġibtu u ftaħtu ġewwa l-ewwel kien hemm mazz flus, kien hemm x'insarrafnihom, kien hemm 500 Maltin, 550 flus x'insarrafnihom. Kien hemm żewġ passaporti għax jtik għażla jekk tidnib jew le u dejjem itik l-għażla. U x-xitan qatt ma jista' jwaqqana fid-dnub. Dejjem jagħtik xavetta, tażel li taqbada jew ma taqbadix. Dik l-għażla tagħkom. Tagħna ċoe, għax għadni fiċ-challenge kuljum jiena. Anyway, xirrajt il-passaporti ħbejthom għax indunajt li ommi ħadarja l-passaporti daħħalta fil-logħba l-ommi ta' tifel li kont magħak ħafna. Ommi vera kienet naïf, mhux għax ommi vera kienet mara naïf. Anyway, tajta xi ħaġa tal-flus x'insarrafnihom u bagħad rejta bil-passaporti wara, kont ġiġa daħħalta fil-logħba imma. U anyway, kien hemm kamera biż-zoom, kien hemm Walkman dak iż-żmien, kien hemm tromba, qed ngħidlek kien l-ewwel xi ħaġa li tani ma kollox fin-natural. Imma iktar ma kbirt paċi ma kellix ovvjament. Spiċċajt tistgħu timmaġinaw, kont nuża l-irġiel bħala artal, jiddispeċini ngħid grazzi mulej, vera grazzi minn fejn lajt, vera grazzi. Vera grazzi Ġesu. Hu glorja u onur mulej. Anyway, ġejt hawnhekk insomma għadda żmien, spiċċajt ġejt Riverovra xi 10 snin ilu. U bdew jitolbu spiritu minnhom li kelli spiritu ta' reliġjon wieħed minnhom għax meta talbu huma u talab. U l-pastor ħass xi ħaġa għal di mhix normali, tiftakar pastor? Ġiet fajt kif appena appoġġa jdejh fuq moħħi intir. U bat ninħeles, ma niftakarx kollox, xi ħaġa li niftakarha ċara qisu xi ħadd qed iżomm demb ta' ġurdien hekk. Xi niġi f'sensija, l-ġurdien biex jinżel l-isfel, kif jinżel l-isfel nerġa' nintilef minn sensija. U niftakar dan għax filli l-pastor qed jitlob miegħi. U mbagħad nerġa' niġi f'sensija u nsib żewġ minni se iżommuni u l-pastor qed idur. U nerġa' nħoss dal-ġurdien hekk qisu xi ħadd qed iżommu minn dembu u jigref u jerġa' jinżel u nerġa' nintilef. Kien hemm ballaraw għax inħilis grazzi u glorja lilek mulej Ġesu. Kien hemm ballaraw għad in-naħa u ballaraw għad in-naħa. Tiftakar pastor? Ġemma wara jerġa' jgħid li fl-office. U jien dak iż-żmien kont nixrob kafè iswed. Tiftakar Fernando? Mela nidħlu fl-office ma' Tanja. Tiftakar Tanja, nidħlu fl-office. U minn hawnhekk jaqbad jitlob il-pastor u da wara s-service, minn hawnhekk minn taħt iż-żokra, eżatt taħt fejn tispiċċa naqra l-isfel, inħoss soqda tinħall. Nirremetti likwidu abjad, kont għandi kemm nixrob żewġ tazzi kafè suwed, nirremetti likwidu abjad u 3 qishom biċċiet laħam maqudin. U minn hemmhekk grazzi mulej bdejt miex il qudiem u nagħti glorja lil Alla ta' fejn għax bis-saħħa tiegħu mhux bis-saħħa tiegħi sewwa jgħidu sew hemm miktub ta' m'għandkom xejn biex tiftaħru għax kollox ġimgħoti minn għandu. Kien hemm mumenti fejn rġejt tost, iva, imma nirringrazzja l-Alla x'kull darba li rġejt qomt il-mulej jallimni biex anke nħares aktar kompassjoni lejn ħuti li jaqgħu. Nirringrazzja l-Alla vera il-qalb li kellha ommi vera irritta jiena wkoll. Għax minkejja kollox li kont fil-ħażin xorta kelli għad-dinja kont qalbi tajba. Kont ħażin imma kont qalbi tajba xorta. Minkejja da kollu kont nagħmel ħsara ta' ġifieri tifhmunix ħażin għax sraqt in-nies, weġġajt in-nies, ħidt nies, imma llum ta' ningrazzja l-mulej nitlob u nkisser dak kollu li kont għamilt fil-ħażin.
Grazzi Ġesu. Anyway, dik hija l-istorja tiegħi xaqt intikom il-background hekk minn fejn kont, fejn qiegħed, u sal-qudiem. Grazzi Ġesu, nkomplu narawha flimkien. Amen. Issa nixtieq naqsam il-messaġġ in brief ħajkun, ġifieri. Mela, f'Mattew 13:8, vers 9. Naraw il-frott minn ħajamel 30, minn ħajamel 60 u minn ħajamel 100. Dik l-għażla ta' mini li jagħmel 40, 60 jew 100. Proset, grazzi mulej. Fi Ġwanni 14 di ħanaqraħħa kollha. Din hija sejħa għal kull wieħed li jgħid Ġesu irridek ġo fija. Arawa ġejja. Tassew, mela Ġwanni 14, vers 12. Tassew ngħidilkom, Ġesu qed jagħmel mhux enfasi darba, ta' jagħmlu darbtej. Tassew ngħidilkom. Min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qed nagħmel jien. U akbar minnhom qed jagħmel. Għax jien sejjer għand il-missier. U hekk titolbu xi ħaġa f'ismi. Jien nagħmelha. Biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu, jerġa' jgħid iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jien nagħmelha. Dan huwa kapitlu li vera kont hemm neħel fih dal-kapitlu. Kapitlu li wieħed minnhom li biddilli ħajti da. Plas da, immorru lura nerġgħu għat-testimonjanza tiegħi. Grazzi li fakkartni mulej. Meta qrajt dawk l-iskritturi u ktibthom, l-għalletlu, jekk huwa omosessuali tkun dnub, għajdli għal xiex huwa dnub. U nisma' vuċi hawn ġew tgħidli, aqra l-ktib tal-Ġenesi. Il-Ġenesi wieħed mill-eħxen kotba fil-Bibbja. U naqraħ l-ewwel darba ma nifhem assolutament xejn. U gergirtlu, Anyway, Ġesu kien jaf x'ħajġri, ma rajtux wiċċu, nerġa' nisma'w jgħidli bit-bissima fuq wiċċu ma rajtux il-Ġesu, imma naf kif qalli. Aqra il-ktieb tal-Ġenesi u naqra it-tieni darba. Nerġa' ma nifhem xejn. Di l-Bibbja tiegħi tarawhom qatta qabel kelli Bibbja oħra. Min jafni jaf kif kienet, Dwayne tiftakar kif kienet il-Bibbja l-oħra tiegħi, naqbad il-Bibbja u narmija n-naħa l-oħra tal-kamera. Rajtu darbtejn, ma fim xejn u bdiet ingergeret, mhux sa naqraħ iktar il-kelma, mhux sa naqraħ darbtejn rajta ma fim xejn. Ma reġax kellimni Ġesu għax issupervjajt. Imma ġo fija ħalli l-konvinzjoni rrid naqraħ it-tielet darba. Bis-serjetà. Araw xjajt, għaddaw ix-xhur. U mill-jajt ruħi ħanerġa' naqraħ għax il-konvinzjoni kienet ma kellimniex imma ħalli l-konvinzjoni, rrid naqraħ. Morru Ġenesi kapitlu 1. Mela, vers 27, imma li qabel li mbiddilli ħajti totalment huwa vers 28. U Alla qal, ħanamlu l-bniedem fuq sura u xbija tagħna. Mela. U Alla ħalaq il-bniedem fuq sura u xbija ta' Alla ħalqu, raġel u mara milhom. Ara ħaġejja. U berikom u qallhom l-ewwel kmandament li Alla qatt ta' lill-bniedem qabel biex jaħkmu qallhom berikom u qalilhom nislu oktru u mlew l-art. Mbagħad aħkmu, imma l-ewwel kmandament li Alla ta' lill-bniedem dal-vers qabbes il-barra minn ġol Bibbja hekk. Tup. Kullu għallhom u lej. Wow, qedlu warrejt fimtek issa. U milli jgħid ruħi, skużajt ruħi tas-supervja mbagħad
Għax tal-vers vera qabes minn postu. Ġifieri qabel ma Alla tagħna l-awtorità fuq kollox, l-ewwel kmandament li tagħna biex inkatru. Aktar ma għadda żmien, il-mulej tani trip naturali. Beda jorini il-bakterja. Minn waħda jiġu 2, minn 2 jiġu 4, minn 4 8, 8 16. Fjura tikber. Tiddakkar minn insett, titla żerrija, tinfirex u terġa' timla kullum kien bl-istess fjura. Siġra tal-frott tikber, tagħmel il-frott għaż-żerrija u tikber siġra oħra. Baqa' tiela sa xemx, tisplodi xemx u ma' żmien terġa' tagħmel xmux u pjaneti ġodda. Alla jħobb it-kattir. Mhux tab xejn għallhom kattru, nislu kattru, għax hu l-ħin kollu jrid ikattar. Min wieħed Ġesu Kristu ara kemm hawn hawnhekk. Grazzi Mulej. Grazzi Mister Qadis. Mela issa nafu aħna Alla x'irid minna. Minn Ġwanni 14 dik li jrid li dak li għamelu kull wieħed minna li jagħta hawnhekk jagħmel akbar minnu. Mela ejja mmorru sa Mattju 11:11. Mela, tassew ngħidilkom li fostu li tin-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U ma dan kollu li żar wieħed fis-saltna ta' Alla u akbar minnu. Int li ġejt hawnhekk l-ewwel darba, Alla jgħidlek issa Ġwanni l-Battista huwa l-ikbar wieħed fost il-profeti kollha. Li żar wieħed li ġillum jgħidlu Mulej Ġesu rridek f'ħajti. Inti ġiġa sirt ikbar minn Ġwanni l-Battista. Mela, imma jena naraw naqra. Ejja nħarsu lej Mosè, dawk il-mirakli kollha li għamel Mosè. Laxa l-kastigi li biex nagħmel spunt żgħir hawnhekk. L-ewwel żewġ mirakli jew 3 mirakli li Alla uża l-Mosè biex jagħmel isħaħar tal-Farawn irreplikawhom. L-aħħar wieħed kien is-serb. Allu niżel il-bastun u jsir kobra. L-isħaħar tal-Farawn għamlu l-istess ħaġa, imma s-serb ta' Mosè belaħħom it-tnejn. Imma xorta d-dubita ħlalla b'dawk il-mirakli kollha. Għaddew minn baħar maqsum ħajt fuq il-lemin, ħajt fuq ix-xalluk. Nixfilhom l-art biex ma jiċċabsux. Daqshekk Alla jieħu ħsieb id-dettall, l-art nixxifa. U xorta d-dubita ħlalla għax qallhom issir ġebla u joħroġ l-ilma meta kienu fid-deżert. Mosè ta' bravo li hu missa u reġa' missa. Għax wara dak il-mirakli kollha li għawża Alla biex jagħmel id-dubitak. Immorru mela Mosè kellu dubju. Immorru f'Iżajja. Iżajja wara li ma nafx kemm il-qassis qatel, ma niftakarx kemm il-qassis qatel kontra Ġeżabel u x'Iżajja kien dak. Elija. Mela wara kemm dawk mela Allu żaħ biex joqtol mela xi 180 kienu 850. Mela bniedem wieħed Allu żaħ biex joqtol daw kollha. Kelma waħda biex toqgħodu attenti x'tisimgħu. Kelma waħda li qaltlu Ġeżabel werwritu u l-kelma tgħidlek li ġera aktar minn żiemel bil-biża' li qabditu. Dara n-nar il-qassisin tagħha jitolbu u għatek relax ħares, xu kien jaf minnu Alla tiegħu. Għallhom l-artal tiegħi xarbuh bl-ilma wkoll. Talab il-Alla u n-nar niżel mill-ewwel għax dak hu Alla ta' li jisma' kull talba li nitolbuh. Mela, l-ewwel wieħed iddubita, it-tieni wieħed beża' David. Fi żmien tal-gwerra suppost kellu jkun fuq quddiem ir-re.
Imma dakinhar David qal ħaniqpa d-dar, ħaniqpa fil-palazz għall-kumdita tiegħi. Mela fil-kumdita tiegħu David qed jippassiġġa fuq il-palazz u jilmaħ il-mara li spiċċa mar magħha u qatli l-żewġa, mhux tal-li mar magħha biss, tal-li qatli l-żewġa. Ma issa din naraw, nies sa David ra l-glorja ta' Alla tinżel waqt it-tifħir ta' waqt it-tifħir tinżel il-glorja ta' Alla bħala sħaba fuq it-tempju ara xrada tar-raġel. Immorru fuq Ġwanni l-Battista. Meta kien fil-ħabs. Meta kien għaddej minn żmien ta' prova. Ġwanni l-Battista ra l-Ispiritu Santu jinżel fuq Ġesu Kristu. Sema leħen mis-sema jgħid dan hu ibni l-Ażiż isimgħu lilu, imma meta kien għaddej minn żmien tal-prova bat il-qaddejja tiegħu. Huwa int jew ġej xi ħadd ieħor warajk. Ġifieri l-aħwa kollha ħan iddubitaw, kollha ħan għandu minn żmien diffiċli, imma importanti kif qal il-pastor l-ewwel ħanaqgħu ħan itfixklu imma f'isem Ġesu Kristu nqumu u niġru l-qudiem. Ġwanni l-Battista kien dak li qal leħen ta' wieħed fid-deżert ħejju triqat tal-mulej. Issa nidħlu naqra fil-vers 12. Mela Matthew 11 issa vers 12. L-ewwel tħallna vers 11. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum is-salta ta' smawiet li l-bnedmin qegħdin jitħabtu bi-sħiħ għaliha u dawk li jitħabtu bis-sħiħ għaliha jagħmlu mija frott. Mela, sa kif ħan nitħabtu bi-sħiħ għas-saltna ta' Alla? Kemm inqattaħin nara television? Kemm inqattaħin fuq Facebook? Kemm inqattaħin nilgħab il-PlayStation? Darba minnhom snin ilu jien kont cross addiction dejjem. Illum nirringrazzja l-Alla li tlabtu għatlu li addiction la droga rrid addiction għalik Missir Qaddis. Sirt nitgħallem nuża l-ħażin tal-għadu biex jikkatapultjani l-qudiem. Grazzi Missir Qaddis. Darba minnhom kont spiċċajt addict tal-PlayStation jiena. U nisma' vuċi tgħidli kieku tqatta l-ħin li tqatta fil-PlayStation tqattaw miegħi int timxi fuq l-ilma. Werwirni, salhom il-ġurnata PlayStation m'għadniex nilgħab. Nużaħħa ħafna l-PlayStation, praise and worship, jew nara xi preaches, għalhekk nużaħħa l-PlayStation. Għax darrasni. Biex narikom x'alla nservu aħna. Verament, kemm qegħdin tiftakru dik l-istorja tat-teżor li jmur bih kollox għax kien jaf li hemm malqgħu fiha hemm teżor. Mela bih kull ma kellu Alla dik li jgħidilna, iċħdu lilkom infuskom. Dak li tixħad ħajsir naqra ta' pis fuqek, imma mbagħad jgħidlek ħanejnek jien fih dak il-pis. U mbagħad imxi warajja. Letteralment li niċħad il-jien kif qal Ġwanni l-Battista wkoll, kien Ġwanni l-Battista, jeħtieġ li niċċekken jien biex jitolla u. Kemm qegħdin inħaffru f'dik l-għalqa biex insibuh it-teżor? Kemm qegħdin verament nitilqu dak kollu tiftakru f'Mattew 5 il-bejjiet u tnijiet l-ewwel waħda biex taraw kemm importanti jgħidlek ħennin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' Alla. X'jiġifieri fqir fl-ispirtu? Fqir fl-ispirtu tfisser ma jkollix attachments għall-affarijiet tad-dinja. Dik tfisser fqir fl-ispirtu. Mhux fqir fil-flus għax Alla ma jridniex fqar. Alla jridna nipprosperaw. Araw il-barka ta' Abram. Issa ħna din f'paġġ ġdid.
ħafna aktar ola mill-patt l-antik. Kollox aħna din f'testament ġdid. Alla għamel kollox ġdid għalina. Kemm qegħdin verament inbijaw kollox biex nixtru dik il-ġawra. Dak il-merkant li kien iġemma l-ġawar. Kellu ħafna ġawar sbieħ, imma meta ra dik il-ġawra li huwa Ġesu Kristu ħaj, rbieħ kollox bħalma qal Pawlu, innot kollox knis da Pawlu kien Fariżew mill-Fariżej. Kellu żelu kbir għal Alla il-mod kif kien jafu, kellu żelu kbir, imma mbagħad taf xi jgħidlek jiena not kollox bi knies fejn l-qlieħ li għandi fi Kristu. Kemm verament din u xi ħaġa spunżajr. Di għaddejt minna jien kemm il-darba u nassigur nemmel li kollha tgħaddu minna. Għajduni jaf, ħalli jkun hemm ċans għat-talb. Taf kemm il-darba li x-xitan nagħmluh ġigant u l-Alla nagħmluh żgħir. Flok ngħidu mulej qaddis kemm kbira l-problema li hemm qudiemi, imma ngħidu l-problema kemm hu kbir Alla tiegħek kbar minnek. Aħna t-tempju ta' Alla. Ix-xitanu taħt saqajja. U glorja u nur missir qaddis. Tħarsux iktar lejn il-mewġ. Għax mewġ ħajġi Ġesu għedna li l-mewġ ħajġi żommu għajnejna fuq għalilna. U nimxu fuq l-ilma, nimxu fuq srib skorpjuni. U dak li laqdu jġib kontrina bħalma kontet nitkellem maħija Matthew. Dak li laqdu, dak li Alla ħelisni minnu, għax laqdu kien warajja, dak il-ħajt tal-lemin ħajt fuq ix-xelluk ta' ilma, Allu zaħ biex ikisser l-għadu tiegħi bih. Salvani u zaħ biex ikisser l-għadu tiegħi bih. Grazzi Missir Qaddis. Grazzi, Mr. Gloria. Ma lissa l-ħajja tal-Kristjan mhux hawnhekk. Il-ħajja tal-Kristjan hawnhekk niġu nisimgħu għall-kelma imma d-dar fil-kamra ta' waħedna kif qalilna Ġesu Kristu. Kemm kuljum qegħdin inqattaw ħin f'dik il-kamra. Kemm kuljum qegħdin inħafru. Kemm kuljum qegħdin nimlew iż-żejt. Ftakru l-aħwa Ġesu għall-Knisja kienet jitkellem ta' 5 kienu għaqlin għax kienu jiġġewħu jixxenqu u jimlew iż-żejt u 5 kienu boloħ. Int mill-liema waħda trid tkun mill-boloħ jew mill-għaqlin għaż-żejt. U ż-żejt u biss jimliħ. Iż-żejt timliħ iktar ma tqattaħin ġodi. Iż-żejt imliħ iktar kemm tqattaħin tfaħru ta' duraħ ta' tiħġieħu glorja. U biss jimliħ iż-żejt ħadd iktar. U glorja u onor Missir Qaddis. U nirringrazzjak tal-li użajtni biex iwassal dal-messaġġ. Issa nistieden lilek, Pastor, biex tkompli l-aħħar biċċa. Għal-għadda tiegħi. Grazzi Ġesu. I'm proud of you. Ringrazzja l-mulej għalik. Hallelujah. Thank you. Derek, he's a witnessing machine. Il-mulej jużaħ ħafna anka fil-profesija u fil-doni tal-Ispiritu. U il-mulej jużaħ ħafna biex bosta jiġu u jersqu lej Kristu. Fil-ktib ta' Ġenesi bej kapitlu 49 u 50, meta Giuseppi għadda minn dak li mrar kollu li kien mibjuħ, tradut minn ħutu stess. Għallom kelma li huwa Derek huwa jitkellem fitakar fija. Dak li l-għadu għamel għaddeni Alla użaħ għal-ġid tijak, għal-ġid tana u għal-ġid tal-poplu. Zid ħaġa oħra. Sorry, Pastor. Ranġa. Kemm ngħid.
Veru l-aħwa, taqtaw qalbkom qatt. Amen. Vera taqtaw qalbkom qatt. Dak li hu fikom huwa akbar minn dak li hemm fid-dinja. Grazzi Ġesu. Illum hawn ħafna ġodda. Lesti li dak li għandi jien toħdu intkom Alla għandu biex jitikom ħafna aktar mill-li talidi. Amen. Lesti għalih kompli pass. Amen. Amen. Le, rajti. U dik hija l-istedina dan huwa klim il-mulej. Bidak li l-mulej għamel ma Derek Alla les li għamlu miegħek. U bħalma rajtu, smajtu, Alla ma żilx il-Derek għax kien perfett. U għax għamel kollu sew, anzi pjuttost bil-kontra. U l-iskrittura tgħidlek li fejn joktor id-dnub hemm toktor iktar il-grazzja d'Alla. Iktar ma tkun fil-ħmieġ u fid-dlam, hemm iktar tiddi id-dawl ta' Kristu. U il-lejla inti tista' toħroġ persuna ġdida u mibdula minha. Infejjaq, ħieles mid-droga, minn xi addiction ta' pornografija jew sigaretti, jew lob. Ħieles mill-addiction ta' xi ħaġa oħra li taf li qed taħkmek. Forsi inti labt mal-okkult jew inti kont f'xi affarijiet li huma mxajtna. U x-xitan għadu jiġri warajk. U llum inti this can be your day. This is your day. This is the day. Din hija l-jum li l-mulej għamel għalik biex jittindi nħeles u tibda ħajja ġdida. Għamilt. Alla miet. Alla fisem Ġesu Kristu permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu miet għalik biex inti tinħeles minn kulla ħakma ta' dnub u x-xitan ma jkollux iktar sej fuq ħajtek. Kulla tibaxxi rasu. Jekk inti l-lejla qed tisma' dan il-messaġġ fuq YouTube, televiżjoni u Facebook. U l-kelma tal-mulej fimta daħlik lef qalbek. M'hemm ħadd. There's no one too far from the love of God. M'hemm ħadd il-bot wis mill-imħabba tal-Alla. M'hemm ħadd li huwa l-bot mill-grazzja ta' Ġesu. M'hemm l-ebda dnub li qatt stajt tagħmel din il-ħajja li Alla mhux lest li jaħfillek minnu u jaħilsek mill-ħakma tiegħu. M'hemm xejn. Għax Ġesu miet għad-dinja, għad-dnub tad-dinja kollha. U miet għalik u jafek. Jaf kull xara li hemm fuq rasek, jaf min int, jaf x'għandek bżonn, jaf il-weġġat tiegħek, jaf il-feriti tiegħek. U Ġesu jrid ifejqek. U l-lejla tista' tibda x'ħajja ġdida mal-mulej. Tħares lura ma ħares l-qudiem. Jekk il-lejla inti qiegħataw u tgħidli pastorina l-ewwel darba nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu. Ipprovajt ħafna affarijiet f'ħajti, reliġjon, sess, dnub, droga, pubs, clubs, xorb, min kollox. Il-lejla tista' timtela b'Ġesu Kristu u tixxenna iktar għalih u tħalli lilu jaħdem fik. Kull ma jrid huwa id-disponabilità tiegħek li tkun lest biex u jaħdem fik. Mhux inti ħataħdem għalih u ħajaħdem fik għalik. U jekk inti l-lejla tgħidli pastorina nixtieq nagħmel deċiżjoni għal Ġesu, ngħidlu jiġi f'ħajti, isalvani, jaħfil id-dubieti u jaħsilni minn kull dnub u minn kull ħażen u minn kull ħakma. Ġesu huwa ħaj. River of Love hawnhekk naqdu Ġesu ħaj. Li naraw nies ifiqu, nies jinħelsu u ħajjiet jiġu trasformati. Illejla inti tista' titlaq id-dar persuna ġdida, trasformata. Minnu dik il-persuna li tgħidli pastor, please itlob għalija, itlob miegħi. Ħalli jiena nibda ħajja ġdida fi Kristu biex inkun salvat, biex ma nintilifx u jkoll il-ħajja ta' dejjem. Olli jdejk hawn xi ħadd. Olli jdejk iktar, 1, 2, iktar. Olli jdejkom min tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, tistħix min les li tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu. Min iktar olli jdejkom. Ja min iktar rajtek grazzi, min iktar tixtieq tagħti ħajtkom il-Kristu. Olli jdejk bla mistħija. Bla mistħija olli jdejk jekk tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Jekk tixtieq li aħna jtolbu miegħek. Inti li għadha fuq YouTube, Facebook, tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu anke fejn inti tista' tolli jdejk. Ġesu qed jarak, jien forsi mhux qed narak, imma Ġesu qed jarak.
daw kollha li għolejtu jdejkom, kulħadd jibqa' fejn inti, kulħadd jgħid it-talba minn qalbek. Int li għolejt jdejk speċjalment, għid it-talba minn qalbek. Il-kelma tgħidilna jekk inti temmen f'Ġesu Kristu, jekk inti temmen fl-iben tal-Alla, Alla hekk ħabb lid-dinja li tal-ibnu l-waħdini Ġesu biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Dik hija weda ta' Ġesu. Olli jdejk u kulħadd jgħid it-talba warajja. Għid it-talba warajja minn qalbek. Ejda li tgħid li tisma' lilek innifsek tgħidha. Ejda minn fommok u ejda minn qalbek. Għax l-Iskrittura tgħidlek permezz tal-qalb aħna nemnu u permezz tal-fomm aħna nistqarru. Romani kapitlu 10:8-13. Ejd it-talba warajja għala għajnek issa stess. Taħseb fuq ħadd, ħares lejn ħadd. Itlob inti miegħi fuq YouTube u Facebook, televiżjoni itlob issa stess. Għidlu Mr. Qaddis. Inti urejt il-ħnina tiegħek. Inti urejt il-grazzja kbira tal-imħabba tiegħek. Meta int batt il-libnek Ġesu fuq din id-dinja biex ibbati għalija. Iġor fuqu id-dnubiet kollha tiegħi. Juhu fuqu is-saħtiet, il-ħażen, il-vizzijiet ħażina. Juhu fuqu il-mart kollu tiegħi. Ġesu dan jien nemnu. Li inti ġejt biex kun sagrifiċċju ħaj għal dnubieti. Ġesu jien ukoll nemmen li inti l-liben tal-Alla l-ħaj. Li apparti li mit fuq is-salib ġejt mitfun u ma t-tielet jum qomt bil-qawwa tal-Missier, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ġesu ejja f'ħajti. Huwa over il-ħajja tiegħi. Idħol f'qalbi u imlini issa stess bil-Ispiritu Santu. Ma rridx nintilef mulej. Ma rridx immur fl-abissi tal-infern. Irrid niġi miegħek fil-ġenna u rrid nibda ħajja ġdida minn issa fi Kristu Ġesu. Aħfel id-nobieti mulej fejn jien inqastek u millum il-qudiem għatini l-kuraġġ, għatini s-saħħa biex bil-qawwa tiegħek fija ngħid li għad-dnub, ngħid li għad-demonju, ma ngħid iva għar-rida tiegħek f'ħajti. Ġesu, fejn jien kont diżobbedjenti, fejn jien ma bdejtekx, illum aħfirli u nirċivi l-maħfra tiegħek. Nirċivi ħajja ġdida. Ninħasel bid-dem qaddis tiegħek u bl-Ispiritu Santu. Niġħad id-demonju, niġħad kull ħażen u minn qalbi ngħidlek jiena ta' Ġesu Kristu. Alla l-Missier huwa missieri tas-sema fi Kristu Sidi. Millum il-qudiem jiena mwieled minn ġdid permezz tal-kelma ħajja tal-Alla u permezz tal-Ispiritu Santu. Illum minn fommi niddikjara u minn qalbi jien ngħid jiena ta' Ġesu Kristu. Ġesu Kristu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Grazzi tal-li salvajtni. Halleluja, ringrazzjaw il-mulej issa stess. Amen, amen. Jekk inti kont bħal Derek, isimgħuni sewwa. Jekk inti kont bħal Derek, forsi qiegħed f'ħajja omosessuali, lesbjana, transessuali, droga. Kwalinkwa dnub, Alla jħobb lilek, imma Alla jobod id-dnub. Stajt, tkun marrux ma ta' nisa, jew ma' ħafna irġiel. Dak huwa dnub. Issa almenu hekk jgħid Alla, tista' trid jekk trid ma temnux, imma dak huwa kliem Kristu. Imma għal min idur lejn il-mulej, hemm tama u hemm ħajja ġdida. Alla mhux ħajwarbek u mhux ħajja jiġħdek. Kull ma tittamel mulejlu mexxini inti. Għandi bżonnak f'ħajti. U għamel minni dak li trid int. Kulħadd iqum bil-wifqa stess. Halleluja. Eżis aħwa YouTube, Facebook u televiżjoni, inħeġġitkom kunu magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sib fis-seba' ta' filgħaxija. U l-ħadd fil-għodu fl-10, jekk intom qed taraw da fuq YouTube, għamlu like, għamlu subscribe u xxerjaw dan il-messaġġ ta' persuna ta' Derek Spiteri. Testimonjanza ħajja ta' tjubija u l-kobor tal-mulej.